Triq Ħaltarxien, triq fil-periferija taż-Żejtun li taqqat Ħaltarxien u Bulebel, finalment sar il ġdid. Din it-triq ilha snin b'karba biex isir x-xogħol fuqha, hekk kif qatt ta' sewwieqa li b'diffikultà kienu jgħaddu minnha waslu l-menti tagħhom. Fl-aħħar jiem din it-triq ingħatat l-asfalt u issa jonqos biss is-sinjali ta' traffiku sabiex tiżdied anke s-sigurtà f'din it-triq li tista' tintuża bħala alternattiva mit-triq tal-barrani. Ix-xogħol li sar f'temp relattivament qasir ħafna sar b'konsultazzjoni sħiħa mal-Kunsill Lokali fosthom ma' dak Żejtuni kif tistqar is-Sindku tal-lokalità Doris Abela. Samaw il-karba tagħna, saret din it-triq, saret b'mod illi kienet ta' l-inqas inkonvenjent għalina il għaliex saret bil-lejl, bdiet prattikament qisu fit-3 ta' Awwissu u fi żmien 4-5 ijiem tlestit. Intant triq Ħaltarxien hija wkoll alternattiva għal triq Bormla li bħalissa qed tinbena mill-ġdid. Triq Bormla jew kif inhi magħrufa t-triq taċ-Ċawsli qed tinbena mill-ġdid, pedamenti u sistemi ta' tqassim tal-ilma, elettriku u telekomunikazzjoni taħt l-art ġodda, diversi faċilitajiet għall-ivvjaġġar b'mezzi alternattivi u infrastruttura oħra li tkompli ttejjeb l-effiċjenza, il-kwalità u s-sigurtà ta' din it-triq popolari. Fost oħrajn, dan l-investiment ta' madwar 4 miljun euro jinkludi wkoll korsija maqtuwa għaliha mit-triq biex minna ikunu jistgħu jgħaddu dawk li jivvjaġġaw bir-roti jew bil-mixi.